Mill-kampanja l-elezzjoni ġenerali ta' 26 ta' Marzu issa ddew kważi 15 u minant il-Labor sissa l-poplu għadu qed jistenna kif jixtieq itejjiblu ħajtu. Minflok Roberta Bela għadu ma preżenta xejn ħlif negattività u attakki kontra l-Partit Nazzjonalista u esponenti tiegħu kif ukoll wedit ikkopjati u riċiklati. Fuq kollox Bela wera nuqqas ta' ħila b'diversi U-turns kolossali li żgur li se jibqgħu abbinati mal-lider Laburista u l-kampanja tiegħu. Primarjament il-mod kif waqqaf il-beħ tal-passaporti għal ċittadini Russi u Belarussi wara l-pressjoni li saritlu minn Bernard Grek u l-Partit Nazzjonalista kif ukoll mill-Unjoni Ewropea fost oħrajn. F'dan il-każ Bela baqa sal-aħħar ikaxkar saqajh u biex jipprova jiġġustifika din il-U-turn u qal li s-sitwazzjoni bejn ir-Russja u l-Ukrajna ma tippermettix proċess xieraq ta' due diligence fuq min japplika. Xi ħaġa li jumejn biss qabel kien qal li ma kienx problema. U-turn oħra ta' Bela li karatterizzat il-kampanji elettorali sissa kienet it-tħabbira li għalissa se jitfa' fil-ġemp il-bini ta' marina fil-bajja pittoreska ta' Marsa Scala wara li kien ilu għal diversi xhur jimpika ma' residenti Skalin u mal-NGOs biex jgħid li l-marina kienet bżonn juża. Kawża ta' dan u bl-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista kienu organizzati diversi protesti fil-waqt li residenti saħansitra kienu waħlu banners mal-galleriji tagħhom biex waslu messaġġar lil Bela u sħabu li ma jridux il-qerda tal-bajja. Kella tkun biss il-kampanja elettorali li waslet li l-lider tal-Labor jirtira ftit passi lura billi ħabbar f'Marsa Scala stess li kienet jitfal il-marina fuq l-ixħaffa mingħajr dikjarazzjoni ċara dwar se jiġri jekk fis-26 ta' Marzu jirbaħ l-elezzjoni. Bl-istess mod Bela ipprova jkompli jintoġob mal-Iskalin u l-NGOs fit-tielet U-turn minn ħafna li jagħmel dik li żona ta' Żonqor ma kienit setinata lill-iżviluppaturi Ġordaniżi li diġà ħadu parti kbira mix-xatt tal-Birgu għal suppost università. Fis-snin li għaddew, il-Labor appoġġa l-idea li Żonqor ikun żviluppat fl-istess żmien meta hu kien il-konsulent tal-Kabinett f'Kastilja. Anke hawn Bela għamel U-turn oħra f'mossa oħra ta' konvenjenza anqas minn xahar minn meta l-poplu se jkun qed jeleġġi gvern ġdid għal 5 snin li ġejjin.